Fil-proċess konsultattiv dwar l-eutanazja volontarja assistita tiġa daħlu ma' 350 sottomissjoni. Ħabret dan is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi Rebecca Buttigieg. Hija kienet qed tieħu sehem fit-tieni sessjoni ta' konsultazzjoni fil-komunità illi saret il-ġimgħa filgħaxija fix-Xewkija Għawdex u li għaliha attendew diversi persuni li esprimew il-fema tagħhom dwar id-dokument ippubblikat tal-konsultazzjoni pubblika. Persuni minn oqsma differenti nġabru biex jgħidu tagħhom fosthom persuni li esperjenzaw id-batija li ġarbu qrabathom li kienu qed isofru minn mart terminali. Is-Segretarju Parlamentari Buttigieg tennit l-impenn tal-Gvern li jkompli jinvesti fil-kura paljattiva u referi tal-istrateġija tisħiħ tal-kura paljattiva varata din is-sena li ma' dokument jelenka l-investiment li ser isir matul 10 snin li ġejjin. Qalet li d-dokument dwar l-eutanazja volontarja assistita jagħmilha ċara li l-kura paljattiva tibqa' l-priorità tant li dan id-dokument jiddikjara iswed fuq l-abjad li kull persuna b'mart terminali għandha tkun offruta l-kura paljattiva u ma tistax tkun offruta l-eutanazja volontarja assistita li t-talba liha tista' ssir biss mill-persuna nfisha li jkollha mart terminali u li tkun tissodisfa l-kriterji stabiliti. Spjegat li l-Gvern mhux lest jikkunsidra mudelli li hemm f'xi pajjiżi u għalhekk għamel salvagwardji biex din l-għażla tkun biss għal persuni adulti. Żidet tgħid li d-diżabilità, kundizzjonijiet ta' saħħa mentali u anzjanità qatt ma jistgħu jkunu raġunijiet biex persuna titlob l-eutanazja volontarja assistita.